ya le llama Lourdes. Għaxan dek tajtaħna għatma zejjenna, għatma milna ġurbiena taf il-miliet u daw l-affarijiet. U l-miliet mux għalek jiġi biex wieħed jifraħ u jinsad bejjaq tal-imoddi. Iva veru, ma mux għal uħti taħ, dik għanda għeddu ma sal-art. U badda zminijiet, iktar tiskanta. Imma jek għalba jtħabba tal xaħat. U għallura tħabba tu. Għaldak li għallu tiħaj ma tħabbaċa xaħat u kolle. Imħat, rasur Michele. Ma jena ta' demmu l-laħab u koll, tafx. Mela, mux pan dak li ġera warajja, dak xjaten għandu fil-vini tijaw mux dem. Taħt li xreġa ġera waraj, Lourdes. Għazin jgħamil jek jirġa jfettillu ta' għax laħsa nibqa sejra. U xassa għassa minn jizimak. Ej, għajt lejli, għalli mbudu nirwilu l-ġowsa tonu. Mela, inta l-ġrib, sur Michele. Inti biex tinkwetani bis, edha. Michele, Michele bis, jien. U għax jien ninsa, Michele. Mela, allura, idra, tinsiex. Brikkuna! Isma xkolu għada! Brikkuna! Isma Lourdes! Lourdes! Kiku kelli najdlek biex tiġi toqotaw miha, je? Lourdes! Ġejja signorina! Ma kif? Kif nagħmel biex norqot il-musmar fuq rasu? Kif? Zerbun, u għamminni passjoni rajtza kan wasalt mil-knisja saw. Għax l-lum l-għat il-novena, u? Skur il-lum bdiet il-novena. Emmi, dik jienet. Kien hemm it-tfal ukoll il-knisja ma taċ-ċentru. Ara ħir inqum minn hawn nistilhom jieklu. Inti xi bdiet inqum u daqskemm nirrilassata. Inti joqgħod hemm issa nirranġalhom jien. Int qed taħdem iż-żejjed binti. Qabel ma ġibtu l-istudenti għaw. Kontu tmorru għal-novena fl-imkien ma' tfal. Imma da' żmien kulħadd arrieħu. Il-bżonn ma. Il-bżonn. Il-bambin jaf. Jew għax ħadd madu jagħti każ tal-affarijiet tar-ruħ. Meta kien ħaj missieret, ma konniex infallu ġurnata min-novena tal-miliet u lili hekk dejjem ġarrejn ikmana. Ħallihom sena minnhom jien. Wela mill-li trid. Iktar ta' ma tistax tkellim għax tissupervija. Ma tistax issemmilhom l-affarijiet tal-Knisja għax issek semmejtilhom lil tabarra minn hawn. Ħallu ħalli nwieġweb jien. Hawn Marika. Għandi bżonn xi ħaġa? Xtaqt inkellem lil Helena jekk ma jimpurtax. Helena qiegħda tipprepara xi ħaġa tal-ikel, nista' ngħaddi kien. Huwa normina hawn qiegħed għax proprjament lilu xtaqt inkellem. Hawn Marika għandek bżonn xi ħaġa? Xtaqt titlobkom pjaċir jekk ma jimpurtax. Ja, idħol toqgħod hemm barra? Jgħaddi. Grazzi. Poġġi bil-qeda, ftit li ċejn inta qgħu aħna biex nitkellmu daqsxejn. Mhux inpoġġi inpoġġi, ħallej titfal waħedhom u ma tantx nafdhom waħedhom. Ma ġġara għalek. Kont qed imwaħħal xi bożos fil-Christmas tree u ma nafx kif tajjert il-fjus ta' kullimkien. Daqt jidlam u tfal żgur jitwerru fid-dlam. Għad forsi ngħid in-Norman jirranġaħu li hu. Mill-Norman jifhem, dak ma jifhimx fl-elettriku, dak f'xi ktieb jifhem.
Veru, normal ma tantx jinfhem fl-elettriku, imma fuse ġieli bidlu, ħana jatlu. Naħseb aħjar is-sejjaħ elektrixin. Norman! Jekk ma jirranġaħu li xhom, ma nafx kif se nsib elektrixin dalħin. Ħanellek, fil-pjazza hemm ħanut ta' wieħed ibih l-affarijiet tad-dawl, dak kif hemm żgur. U nħall it-tfal waħed hawn. Jekk hemm bżonn anke niġi noqodlok ma' tfal sakemm tmorru tiġi. Ara x'għandha bżonn Marika, Norman. Xarru kaza ux għat intelfek dal-ħin? Ila naqas ċajt, għara xġa, marlek il-fjuż. Ek naħsepu, ma nafx. Xitur nafet il-qiq għandek, jom ġibu ħed miħaj. Kolla xandi għanka plajer. Tajjeb, mela, fliċi mmorru qabel ma jibna. U tattent Norman minn xi xokk. Ftakar li għandek mara u tliet tfal. Ħalli fidejja kunjat. Ejja mmorru Marika. Grazzi taf Helena. Ciao Tonina. X'toħst! Tiġi tissellef ir-raġel ta' ħaddieħor. X'jiġifieri ma tissellef raġel ta' ħaddieħor. Mhux għall-fjuż ġiet biex ibdilla l-fjuż? M'għandek ma taf xejn bindi, taf li dik mara separata minn żewġha. Aktar u aktar għandna xi xnejn huwa ma. Karità ma, karità mal-proxmu. Waħt kun taf int, għad tiġi fi kliemi. Ma li jiġi d-dedi niklu. Istanċali l-u s-sakajn li maħra għanda. Da li kollu possibli ma l-ħaxbi li l-u l-fjus. Pallu mwen għajdu li jiġi d-rik ma. Ma t-mur imkienu għotem. Imma jien għandi l-ġuħ. Imma jien għandi l-ġuħ. Inti ħalli ħemur, forsi. Min jaħ, forsi ċalu xaħġa. Kiko ma t-nissi s-sajdilna Marika nan. Għabżet l-avokat difensur. Mami, allura nsi daw Joseph darba fil-ġimma bisera għiddet taħħom. Dak kien il-ftejm taħħom meta s-separaw. Ġifiri s-separaw, mami. Jiġifiri l-mami u d-dedi taħħom ma baqawx fl-imkien, għax iġġieldu. Dem kollu meta jisir taħfuħen. Qed tisma Helena hux. U għaj mama, meta ta' taqabbel moħħi tfal illum ma' moħħi meta kont daqsa. Jien meta nizzawaġ qatt ma ġilet mal-mara u nibqa' moħħa. Mela jien beħsibek tiżewweġ u titlaqni. U le ma, imbagħad meta tmut lill-mara nerġa' niġi noqgħod miegħek. Jien ħa niżewweġ il-Filip. Ma wsel ja dik kemm tħobni. U jien ħa niżewweġ id-dadi wkoll. Mur lemmet kemm ma taf xejn. Inti taf imma, għax qed nara se kollha sur ma stajjeb minnek, ara ma toqgħodx kelma fuq dawn l-affarijiet il-oħtok fidu. Mela tkun ma kiltux. Ma ttilkomx biex ma toqgħodux tistennewni għax sandum. Le Manuel, jew mhux lilek qed nistennew. Il-Norman imma. Għax ma ribda l-flus ta' Marika, u ġajlu sa tgħid li mar. Manuel, min jaf ikun tmur inta titwila, forsi għandu bżonn xi ħaġa inti tifhem xi ftit. Ma jmur imkien ma. Għandhom ngħid li Marika taħseb li jien ma nafdaħx lin-Norman. Imma jien għandi l-ġuħ. Jien ħa niżewweġ iċ-ċejju Manuel. Intant li trid tiżewweġ sabiħa. Imma meta tmur tidnejja niġi mal-mama. Tajba din tajba, taġobni. Imbagħad ftit wara li twelet it-tifel, reġgħajna bdejna bil-ġid tas-soltu. Indbaħna li ma stajniex nibqgħu sejrin hekk. U ftemna li kien ikun aħjar għal kulħadd jekk nissaparaw. Ftemna li jiena nibqa' ngħix fid-dar ma' tfal u jadili l-manteniment tiegħu ta' tfal. Imbagħad nhar ta' sibt jiġi jieħu tfal għall-ġurnata. Ma nistax niċħadulu dan id-drittu. U x'inhom issirhom jibqa'. Imma m'hemmx tagħmel li xi darba terġgħu magħruf flimkien. U le int ma tarax. U kera xi appartament x'imkien fuq id-dies u qiegħed jgħix hemmhekk ma' ħabibtu. Insomma, ħabibtu iktar tista' sejjilha bintu għax iżgħar minnu xi 20 sena. Insomma, dik mhix affari tiegħi. Daqskemm mhix affari tiegħu x'nagħmel jiena. Ma tfalhomx. Dejjem baħtu xi ftit. Fuq it-tfal qbilna li nagħtuhom l-aħjar edukazzjoni li nistgħu, naraw li ma jkun joqosam xejn u daqshekk. Jiena u nitkellmu xi ftit kultant, insellmu lil xulxin. Ma nibda mibeda. Anka lila li l-girlfriend tiegħu nkellem. Ħasra hux. Fejn sejjer? U
Poġġi hemm ħalli nġiblek tazza bir-roħra. U lex tazza bir-roħra ġa ħatnejn. Żejjed. Tazza bir-raħa hekk tal-biċċa xogħol li għamiltli. Poġġi. Kollox sew. Imma tal-aħħar taf xi ma nixrobx. U poġġi hemm, x'aġġla għandek? Put a spell on you. Sejra jiena, il-lejli tajjeb. Zamma jenik daċi jizajiet l-urdis. U tibżax, mux ta' darba. Triġi ħagġa, signorina. Le, grazie. Mela, il-lejli tajjeb. Il-lejli tajjeb li l-ek u gol. Xwa! Parti għabel ma jasal mirit. U biex xropem, dil-ewel darba li jett nitkellmu daqshekk minn biċin. Veru, veru. Mnalla kien il-fjus. Mela, bissaħ tal-fjus. Saħħa, għaxke saħħa. Ejja, u tfal, raqdu. Issa laqas jieklu daw. Ommok fejn marret? Telaġ fuq, għandek għandha sabar testenta. Se nġiblek fi xkun bir-rieħor. Le, tafa ma jfettilekx, mela trid tibatni fis-sakra da. U ejja, u tajem ħalli nġiblek fi xkun bir-rieħor. Le, le, żgur le. Ejja, stenna ftit sakemm nara minn ġi. Poġġi ftit ieħor. Tonina, għaddi jitħol. Irranġaw lek il-fjus, Norman. Iva, miskin, tajġ bitxa xolħa. Melek joġbok, mura jidlu u jieġi irranġatana għax marilna. Xwohda, di xata tani. Għaddi lek xe naqra l-urda, si. Għablu li pjaċi, ċablu li wahda li tfal biex iġi ġaħat minnom għalija. Għazgur minn nisa nuħroċ wahda minn għawġew. Għara, tini n-numru ta' telefon, tini n-numru għalli ċemplilom. Uxie ċemplilom, ċemplilom, ma' għati t-tijom xaħata xkull wahda. ċemplilom, ċemplilom, wahdi ma nuħroċ zgur minn għawġew. Ja ħasra l-urdes, mux għed ċempillom xej. Għanzi mux għek namlu għara, ċempillom iwa. U għajdilom li s-torqotaw, ta' jeffej torqotanna. Imma jek tajdilom li s-torqotaw, għaktar jinkwetaw u jasbu li ġrana xaħġa. Le, ma jinkwetawx, mux meta tajdilom li s-torqotaw imħabba fik għax ħassek ħazinu t-ċaħat t-durmija. Le, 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 aħjer imur id-dar. Le, ma tarax, mela jinsaħ għallik fil-pozizjoni toħroġ minn għaw, inċkur. Imma jek t-tmur id-dar, ħalli għak mur id-dar. U kif t-mur id-dar, mela ma tafx li għana responsabli għak jħana la xaħġa. Xwaħda din, zguru, zguru. Aħjar iġabru l-polizija. Għax polizija, polizija, maħok fil-polizija. Irrispondi il-telefon. Mela ma nirrispondi il-telefon u għajin nibza. Nibza, nibza miexiex. Mela minn imbeħati ċempessi għaddi minn ġur għajin u iġi għata flegħom. Inti rispondi. Taħt musta nibza bħalek, jena għazin rispondi. Xidrit minna u jgħak kriminali. Kriminali? Ammek id-dar ta' Signori Terracotta? Ejva, id-dar ta' Signori Terracotta. Xie trejt mid-dar ta' Signori Terracotta? Irrid ninkellem lill-Ordes. Lill-Ordes m'għandekx tambija? U kun naf, illi billi l-Ordes m'għandix raġel, xorta għandha min jaħbes għalija? Intlili għadek ma tafniex tieħbi! Għajdu li jint kavallir! Ida żgur mela, kun naf li jien kavallir! Mhux kavallir ta' papasek? Ara se ngħidlek, tista' ċempel kemm trid, għax it-telefon maħluq se jkun mit-tista' taqbadna! Issa jċempel kemm irrid għax ma jaqbadniex. Ħajma. Din xbiċċaj? X'għadlek Alfred? Qasbiex ta' ċans ngħidilek kelma sur Terracotta? Issa qed ninkwieta. Mela x'għandek? Meta jitmasħar. U qalli
Lil-Lordes, ħallija bikwita, m'għandekx dan bija. U kompla, għax m'għandix raġel, taħsibx li m'għandix min jaqbes għalija. Mbagħad qalli, int lili, għadek ma tafniex. Jien, kavallir. Nem xejn qed jagħti fastidju lill-ommi, ommi kif ma qalt li xejn. Forsi biex ma tinkwitanix. Ħalli nċempillu jien. Għal xejn iċċempillu, għax qara t-telefon minn postu. Ma jistax ikun ommi għandha ma tista' dan il-ħin, hemm xi ħadd qiegħed jiġri warajja. Inti x'ħadd tagħmel inti qed tlu minn inti? Għastani ċans ngħid kelma. Ilbes iġri, imxi, imxi. Rejta, xħasla taħtni minn fuq l-irrit niftħlajnija. Mmum, Birka, l-int. Inċ fettillek, t-mur tħabtil għalbi biex tajdlu jieġi. Lekin emma l-fej jidum daqsek biex jirraġela fjus? Mux ġaqallek, li kella plak difettus fil-kamra ta' s-sodda, għalek beda jmuri l-arfjus, rrit jirraġaxħula. X-kombinazzjoni fil-kamra ta' s-sodda kien dan il-plak difettus. Ħadd ma jneħħi li minn moħħi li dik biex iġġennu għal-wara jgħadaħlitu fil-kamra tas-sodda. Mhux intaj toħt. Manuel, ruħi dik hija binti, demmi, u jien inħossni fid-dmir li nħarisha lilha u lill-wlieda. Issa nagħtu każ din bniedma ġġennu għal-wara hija. Aħjar tilbes il-piġama u tidħol torqod u mbagħad nitkellmu għadha fil-għodu. Min jaf għalfejn qadet tisqih il-lilha. Isma, smajta? Xiġralu bil-birra li xorob? Et isima. U dik l-oħra d-dur bih. N-dur bih kie kujir. Jien sejjer norqot. Il-lejl it-tajjeb. Il-lejl it-tajjeb. Min fuq li rrit niftħi l-għajnija. Għaddi ta' kontratija jibbar. Biex tivvota fl-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju li ġej, ismek irid ikun jidher fuq ir-reġistru elettorali li ġie pubblikat apposta. Dawk li jisimhom ma jidhirx fir-reġistru ma jistgħux jivvotaw sakemm fil-jiem li ġejjin ma jitolbux l-intervent tal-elkom biex tassistihom jakkwistaw dan id-dritt. Ara intix eleġibbli biex tivvota kemm fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kif ukoll f'dik tal-Kunsill Lokali tal-lokalità tiegħek billi tidħol fis-sit www.pn.org.mt/elkom jew inkella ċempel fuq in-numru.